merħba ħbib. Rġejna ġejna hawnhekk ġewwa l-isptar Monte Carmeli ġewwa Attard biex nagħmlu l-45 wirja tagħna laqda ta' trobbija tal-ħut. Dis-sena bħal snin oħra għandna madwar 200 akwarium li qed jiġi esebit, ħut żgħir minn 10 mm bħal guppies, tetras, swordtails u ħut ieħor, jibqgħu telgħin sa ħut kbir anke għandna sa 60 cm bħal paku u anke xi shark pangasius. Barra l-ħut li għadni kemm semmejtu rajna, ikollna hawnhekk f'din il-wirja dawk li jissejħu breeders tank. Dawn huma ħut illi ikunu mkatra mill-membri tagħna stess. Razzetz ta' ħut illi kemm huma life bearers u kemm dawk li huma egg layers. Insemmi wkoll illi f'din il-wirja se jkollna reġina tal-ħut tropikali, dik li hija d-diskus. Ukoll se jkollna breeders tank ta' din il-kategorija. Infakkar illi l-wirja se tkun miftuħa din is-sena bejn l-ewwel u d-disa ta' Settembru. Il-ħinijiet se jkunu s-sibt u l-ħadd u anke s-sibt u l-ħadd ta' wara bejn id-disa ta' filgħodu u d-disa ta' flgħaxija, waqt matul il-ġimgħa niftħu bejn l-erba' ta' oħra f'sinhar u t-tminja ta' flgħaxija. Waħda mill-kategoriji illi hija popolari fost dawk in-nies li jżuruna huma dawn li jsejħulhom community tanks. Dawn it-tankijiet huma preparati u mamulin mill-membri tagħna breqqa u b'attenzjoni kbira. Illa li x'dawn huma tankijiet illi nxebbħuhom u rresquhom kemm jista' jkun lejn dak li huwa natural. Il-kompetitur joqgħod attent ukoll illi jagħmel ħut f'dawn l-akwarji illi jkun ġej kemm jista' jkun mill-istess habitat. Għalhekk nistidnukom illi meta tkunu hawnhekk tagħmlu priorità illi żżuru taraw dawn l-akwarji li hawn esebiti il-community tanks. Infakkar ukoll illi matul il-wirja ikun hawn għalbeħ ħut imkattar mill-membri tagħna stess. Wieħed jista' jidħol membru mal-laqda tagħna għal 15 € fis-sena biss. Dawk li jidħlu membri f'waqt il-wirja jibbenefikaw minn 3 xhur b'xejn li jkunu qed iħallsu għal matul din is-sena. Il-membri tagħna jibbenefikaw minn skonti li diversi ħwienet tal-ħut tropikali jagħtu il-membri tagħna. Laqda tlaqa il-membri tagħha hawnhekk ġewwa l-isptar Monte Carmeli fejn ikollna laqat kull aħħar ħadd tax-xahar. Dawn il-laqat ivarjaw bejn fuq pjanti, mar tal-ħut u diskussjonijiet oħra li dejjem ikunu interessanti. Barra minn hekk nagħmlu wkoll attivitijiet soċjali għall-membri tagħna u l-familji tagħhom. Nixtieq nintroduċi din nifsi bħala President il-ġdid tal-laqda ta' trobbija tal-ħut, jiena Ġerom Attar Flores, imma ma jafniex, ili membru fl-laqda għal dawn l-aħħar sentej, membru fil-Kumitat sena u President dawn l-aħħar 3 xhur. Nixtieq nibda billi nirringrazzja l-isptar Monte Carmeli li laqana hawnhekk biex nitellgħu din il-wirja f'din is-sala Speranza. Nirringrazzja wkoll lill-parteċipanti kollha u l-membri tal-għajnuna u tal-li ġew itellgħu l-ħut tagħhom hawnhekk, aħna mingħajr il-membri tagħna u mingħajr il-parteċipanti din il-wirja ma ssirx. Din is-sena wkoll b'unur qegħdin inħabru li ħanġibu lis-Sur Ħajko Blair. Is-Sur Ħajko Blair minn ma jafux huwa xjenzat u tur ukoll li skopra diversi ħut li ħafna minna iżommu ġol akwarji tagħna stess. Laqda ta' trobbija tal-ħut se tkun qed torganizza attività fejn is-Sur Ħajko Blair se jaqsam l-esperjenza tiegħu dwar il-ħafna spedizzjonijiet li jagħmel fejn dan skopra diversi ħut. Il-biljetti għal din l-attività se jkunu disponibbli bejn it-tlieta 28 u l-ħamis 30 ta' Wissu bejn nofsinhar u l-5. Il-biljetti huma għal prezz ta' 10 euro għal dawk li mhumiex membri u 7.50 għal dawk li huma membri. Infakkar ukoll li din l-attività se tittella permezz ta' first come first serve. Mela nfakkar laqda ta' trobbija tal-ħut qed torganizza din il-wirja hawnhekk ġewwa l-isptar Monte Carmeli bejn is-Sibt l-1 ta' Settembru u l-Ħadd 9 ta' Settembru. Il-ħinijiet matul il-ġimgħa mill-erba' sa 8, il-ħdud u s-sibtijiet mid-disa ta' filgħodu sa 9 ta' flgħaxija. Narawkom hawnhekk.